Nsellmulkom u nilqgħukom għal-Lectio Divina mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex. Illum il-Ħadd 5 ta' Jannar il-Knisja tagħmel is-solennità tal-Epifanija tal-Mulej. Monsinjur Joseph Sultana, Biblista u Arċipriet tal-Knisja Katedrali ta' Għawdex se jmexxi din il-Lectio Divina imsejsa fuq il-Vanġelu tal-ġurnata tal-lum.
Nibdew billi inkantaw flimkien l-ewwel innu. Naslaten li ġejjin bir-rigali mobbijin min triq twila ħafna wara il-kelba mexjin. Oh, kelba tiddi bħalek m'hemmx kelba ħelwa kollok ġmiel dejjem imxi triq urina lejn l-ar ħelu tal-bambin. F'Betlem twilet Ġesu bambin deb jinġibt mill-iżjed fin għaliex inti reżetani tas-sema u tal-art. Oh, kelba tiddi bħalek m'hemmx kelba ħelwa kollok ġmiel dejjem imxi triq urina lejn l-ar ħelu tal-bambin. Inċensandi jien għalik sabiex lilek nagħti ġieħu glorja u foħrija lill-Alla jinħallil. Oh, kelba tiddi bħalek m'hemmx kelba ħelwa kollok ġmiel dejjem imxi triq urina lejn l-ar ħelu tal-bambin. Jiena mirra ser nagħtik għaliex tbati għal-bnedmin sabiex lilna inti tifdi u terġa' tina slim. Oh, kelba tiddi bħalek m'hemmx kelba ħelwa kollok ġmiel dejjem imxi triq urina lejn l-ar ħelu tal-bambin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba tal-la missierna u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Missier Qaddis atina li nilqgħu lill-Ibnek Ġesu bħala il-mixtieq u l-mistenni tal-bniedem f'kull żmien. Atina illi aħna intemmu kull xewqa tagħna fih billi nħadnuh u waqt li ngħixu fl-umanità tagħna il-ħajja tiegħu ta' veru bniedem induqu sa minn issa il-ħajja vera ta' Alla. Dan nitolbuh permezz tiegħu li miegħek u mal-Ispirtu Sant jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija,
fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lud. Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qasisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. Huma qalulu f'Betlem tal-Ludea għax hekk inkiteb mill-profeta u int Betlem ar ta' Ġuda. Le, m'intix tiżar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħathom Betlem u qalilhom: morru, staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jiena wkoll niġi nqimu. Dawk, wara li semew lis-Sultan, telqu u wara l-kewba li kienu raw tiela bdiet tmixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba intlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw lit-tifel ma' ommu Marija, jinxteħtu fl-arti iħmuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad, bidlu kienu mwessijin f'ħolma biex ma jiġewx imorru għand Erodi, terqu lura lejn arthom minn treq oħra. Il-kelma tal-mulej. It-tifħili la Kristu. What child is this who lay to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping? This Jesus Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. Why lies he in such mean estate, where ox and ass are feeding? Good Christians fear, for sinners hear the silent word is pleading. This Jesus Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. So bring him incense, gold and myrrh, come peasant king to own him, the King of kings, salvation brings. Let loving hearts enthrone him. This Jesus Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary.
Illum il-Knisja f'pajjiżna ċċelebrat l-Epifanija tal-Mulej Ġesu, dak li normalment niċċelebraw fis-6 ta' Jannar bħala għada. Għaldaqstant il-Vanġelu tal-lejla huwa proprju ir-rakkont illi jinsibu fil-Evanġelista San Mattew fil-bidu tal-kapitlu 2. Il-wasla, l-avventura tal-maġi u dak li huma fitxew u skoprew f'Ġesu din it-tarbija, dan it-tfajjel ta' sentejn, ta' inqas minn sentejn ġewwa Betlem. Dan huwa rakkont li nsibuh biss San Mattew l-Evanġelista, u qabel ma nitlu fil-fond ta' dak li nsibu rrakkuntat vers vers, kelma kelma, xira illi nagħmlu konsiderazzjoni importanti ħafna. L-ewwel nett, l-ewwel konsiderazzjoni hija li ħafna drabi aħna diġà nitilqu quddiem din is-silta tal-Vanġelu ippreġudikati minn ħafna sinjali bħalma huwa l-presepju u bħalma hija l-arti kristjana illi elaborat din il-paġna tal-Vanġelu u għamlet żidiet bil-konsegwenza illi dak li huwa essenzjal f'San Mattew intilef għal b'dawn il-ħafna żidiet. U allura l-ewwel ħaġa illi l-Lexio Divina titlob minna llejla huwa illi imbatlu ftit il-moħħ, l-immaġinazzjoni tagħna, l-kreattività tagħna u nifqu biss fuq dak li jirrakkonta San Mattew. U t-tieni konsiderazzjoni hija illi biex napprezzaw dak li qed jirrakkonta San Mattew, irridu niftakru illi kull evanġelista, kull paġna tal-Vanġelu għandha 3 saffi. L-iktar saff antik huwa dak li verament seħħ fl-istorja. Imbagħad għandna fuqu saff ieħor li huwa il-predikazzjoni tal-Knisja. Il-Knisja tal-bidu illi kienet qiegħda tipprova tgħix il-misteru ta' Ġesu u allura dak li kien itluħ l-inżul tagħha. U allura il-Vanġelu kien b'xi mod sewwa skont itluħ l-inżul ta' din il-Knisja tal-bidu. U fl-aħħar nett għandna l-aħħar tarġa, l-aħħar pjan, dak li għandna taħt għajnejna, dak li kiteb l-Evanġelista u l-komunità tiegħu, dak li poġġew iswed fuq l-abjad fit-test tal-Vanġelu. U allura dawn it-3 saffi, dawn it-3 filati hemm bżonn li nżommuhom quddiem għajnejna, partikolarment fil-każ ta' din is-silta it-tieni filata, is-sitwazzjoni tal-Knisja ta' San Mattew. Għaliex San Mattew qiegħed iwieġeb għal din is-sitwazzjoni. U allura t-tweġiba tiegħu biex nifhmuha tajjeb irridu nifhmu l-mistoqsija li kien hemm fih dan il-Knisja ta' San Mattew. Il-Knisja, l-komunità ta' San Mattew kienet komunità illi kienet fil-predominanza tagħha, fil-maġġor parti tagħha, knisja ta' oriġini ludija. Jiġifieri Lud illi saru insara u bi probabilità kbira tinsab ġewwa Antiokkja tas-Sirja. Antiokkja li kienet il-belt ġewwa s-Sirja u li fija ħafna insara ħarbu lejja wara li faqqet l-ewwel persekuzzjoni min naħa tal-Lud fil-konfront tal-Kristjani ġewwa l-belt ta' Ġerusalemm. U allura din il-komunità ta' Lud insara San Mattew iwieġeb għad-diffikultajiet tagħhom permezz tal-Vanġelu li huwa jikteb. U partikolarment kellu żewġ diffikultajiet, żewġ mistoqsijiet li għalihom iwieġeb. Il-Vanġelu illi wasal fih dan il-poplu tagħna, l-poplu Ludi, u għalina biss jew huwa intenzjonat illi jħaddan il-bnedmin ġejjin mill-ġnus kollha tal-art. U it-tieni, kemm aħna bħala poplu Ludi, bħala komunità Ludija Nisranija, aħna lesti illi nilqgħu dak li l-Vanġelu qed jitlob minna. Jiġifieri li dak li sa issa kien privileġġ tagħna u tagħna biss nestenduh biex isir il-privileġġ ta' popli oħrajn.
U allura il-komunità ta' San Mattew kellha qudiemha din l-isfida. U ma kienx sfida faċli, sempliċi, għaliex ħadd ma jixtieq illi dak illi kien tiegħu jintilef u jsir tal-oħrajn, u aktar din il-komunità ludija. Madankollu din kienet is-sejħa tagħha f'dan il-waqt partikolari, fl-ewwel snin tal-ħajja tagħha, bejn is-snin 30 u s-sena 80 wara Kristu. Kellha din l-isfida, kemm sejra tinfetaħ biex tħaddan il-ġnus l-oħra, dawk li aħna nsejħulhom il-pagani, il-ġnus l-oħra li ma kinux Lut, u kemm fl-istess waqt hija stess misejra titlef xejn mill-identità tagħha meta hija tiftaħ il-bibien tagħha beraħ biex tħaddan lil dawn il-ġnus pagani. U allura San Mattew isawwar din ix-xena tal-maġi bil-ħsieb illi jwieġeb għal dawn id-diffikultajiet ħansejħilhom pastorali tal-Knisja tiegħu. San Mattew fl-ewwel żewġ kapitli jagħtina partikolarment 3 mumenti ta' rivelazzjoni min-naħa ta' Alla permezz tal-anġlu fil-ħolm lil San Giuseppe. Għandna 3 xeni. L-ewwel xena meta l-anġlu fil-ħolm iwassal lil Giuseppe biex jilqa' lil Marija u jilqa' l-opra tal-Ispirtu Santu fil-ġuf tagħha. Imbagħad it-tieni rivelazzjoni illi tasal ukoll lil San Giuseppe permezz tal-anġlu fil-ħolm meta jitolbu sabiex jaħrab bit-tarbija bit-tfajjel Ġesu lejn l-Eġittu għax Erodi kien qiegħed ifittex illi joqtlu. Bl-aħħar rivelazzjoni, l-aħħar ħolma meta l-anġlu fil-ħolm jgħid lil Giuseppe biex issa mill-Eġittu jerġa' lura lejn il-Palestina għax Erodi kien miet. Bejn dawn it-3 rivelazzjonijiet għandna żewġ xeni illi b'xi mod jew bieħor iduru madwar il-persuna ta' Erodi. L-ewwel xena hija dik li qrajna issa fil-Vanġelu tal-lum, ix-xena tal-fatt li l-maġi ġew mill-bogħod u jinterpellaw anke lil Erodi u Erodi jħossu meddet minn din it-tiftixa u minn din l-aħbar illi jwasslu magħhom il-maġi, u imbagħad ix-xena l-oħra il-qtil ta' tfal innoċenti ta' Betlem. Ħanifqu ftit sabiex nifhmu dak illi l-Evanġelista San Mattew irid jurina. L-ewwel nett għandna vjaġġ fuq żewġ livelli. Il-maġi jagħmlu vjaġġ fuq livell biex ngħidu hekk ġeografiku, jitilqu mill-bogħod, jaslu, ifittxu, jistħarġu sakemm isibu u mbagħad jerġgħu lura lejn triq oħra minn triq oħra. Imma fl-istess waqt dan il-vjaġġ ġeografiku minn post tal ieħor jirrifletti vjaġġ interjuri. Il-maġi illi jiskopru dan is-sinjal, ifittxu li jinterpretaw dan is-sinjal sakemm jaslu biex isibu, jidħlu d-dar, jagħtu qima, jiftħu t-teżori tagħhom u joffru. U allura il-maġi huma dawk illi mhumiex marbutin jew ankrati imma lesti illi jilqgħu dak il-ġdid li Alla kien qiegħed iwasslilhom. Il-maġi huma sinjal għal komunità ludija li ma tistax tibqa' staġnata mal-passat tagħha, mal-akkwisti tagħha. Il-fatt li wieħed jimxi l quddiem mhuwiex theddida l-identità tiegħu, imma huwa mod ta' kif sejjer jistana aktar u jani lil ħaddieħor bl-istess patrimonju spiritwali tiegħu. U allura dawn il-maġi ġew mill-Vant, ġew Ġerusalemm. Min huma dawn il-maġi? La għandhom xaqsmu mal-maġija, la huma slaten kif ħafna drabi nsejħulhom slaten maġi, imma huma dawk illi bil-erf tagħhom kienu iħadnu x-xjenza tal-astroloġija,
illi kapaċi jaqraw is-sinjali fin-natura, partikolarment fis-sema, u jorbtu dawn is-sinjali u jinterpretawhom mal-ħajja tagħna fuq l-art. U allura kienu nies li kienu attenti, nies li kienu dejjem bajnejhom u bil-ħarsa tagħhom il fuq. Kienu nies li kienu miftuħa għal ġdid. Kienu nies li kienu dejjem lesti li jilqgħu is-sorpriża. Fil-każ tagħna huma nies li għalkemm kienu għadhom marfux lil Alla, imma kienu reliġjożament predisposti ħalli jħadnu il-misteru tad-divin. U allura jaraw din il-kewba tiegħu tiela u jesprimu x-xewqa tagħhom li jiġu iqimu lis-sultan tal-Lut. U allura jagħmlu dan il-vjaġġ twil. Huma kif diġà qed dawk li jarfu s-sinjali jinterpretawhom għal benefiċċju tal-bnedmin, għal benefiċċju tagħhom u taħuthom. Jagħmlu dan il-vjaġġ u jaslu Ġerusalem. Erodi sema bihom. U jgħidilna Mattew tħawwat u Ġerusalem kollha miegħu. Fi ftit kliem. Ġerusalem flimkien ma' Erodi li kien ludi li suppost kienu qegħdin jistennew is-saltna ta' Iżrael illi terġa' mill-ġdid timbena wara l-umiljazzjoni tal-eżilju li kien seħħ 500 sena qabel. U s-saltna kienet ġiet meqruda u s-sultan maqtul u meħud fl-eżilju. U minn dakinhar il-qudiem qatt ma reġgħet ġiet irrepristinata, issa illi tasal l-aħbar illi twielet is-sultan tal-Lut, Erodi flimkien ma' Ġerusalem kollha tħawwat. Il-verb li juża huwa tarassejn, jiġifieri triet bil-biża'. Ħass illi l-art ta' taħtu qiegħda tiċċaqlaq, qiegħed jitlef l-istabilità tiegħu, qiegħed jara theddida għall poter u għas-seta' tiegħu, għas-saltna tiegħu. Għaldaqstant, Erodi quddiem din l-aħbar illi waslulu l-maġi jiġbor flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu. Il-poplu ludi iħaddan id-depożitu tal-iskrittura mqazza, il-kotba mqazza. X'inhuma l-kotba mqazza? Huwa r-rakkont ta' kif Alla kontinwament ifittex li jidħol fl-istorja tagħna l-bnedmin. U allura li wieħed jikkonsulta l-iskrittura mqazza, li wieħed joqrob lill-iskrittura mqazza jfisser illi wieħed jerġa' mill-ġdid jara x'inhuma l-istili u l-għażliet ta' Alla biex dawn l-istili u l-għażliet ta' Alla fil-passat idawlu dak li kien qiegħed iseħħ fil-mument preżenti. Tqabbel dik il-ġrajja tal-mument preżenti ma kif Alla ġab ruħu fil-passat ħalli l-mument preżenti jiddawwal bil-kelma ta' Alla. U allura dawk li kienu miegħu il-kittieba iwaslulu dik li kienet il-profezija. F'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta u inti Betlem art ta' Ġuda lem intix l-iżgħar fost li bliet il-kbar ta' Ġuda għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Il-belt ta' Betlem illi diġà fl-Antik Testament tiġi mħabbra mill-profeta bħala il-belt illi fija kellu jitwielet il-Messija. Ovvjament il-belt ta' Betlem kienet tagħmel parti minn dik il-porzjon tal-art illi ġiet mogħtija l-ewwel wild ta' Ġakob. Ġakob kellu 12 wild u l-art tal-Palestina ġiet maqsuma bejn 12 tribù. U l-ewwel wieħed kellu id-dritt li jagħżel u huwa ġie mogħti l-aktar part importanti li fija kien hemm il-belt ta' Ġerusalem. Ovvjament magħha kienet kopri territorji oħra, partikolarment anke il-Betlem, din il-belt li aktar il-qudiem jitwielet fija is-Sultan David u li iktar il-qudiem kellu jitwielet fija is-Sultan tal-Lut. Erodi quddiem il-fatt li l-Iskrittura tikkonferma it-tiftixa li kienu qegħdin jagħmlu il-maġi
jħaddan l-odda tal-ingann. U allura isejjaħ lil maġi bil-moħbi jitkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba u bagħthom Betlem u qalilhom morru staqsu sewwa għat-tifel u meta ssibuh ejjew għiduli ħalli jiena wkoll niġi nqimu. Ovvjament l-intenzjoni ta' Erodi kienet waħda ta' għerq. Minkejja li huwa ilissa li l-intenzjoni tiegħu hija dik li jagħti qima lil dan is-sultan tal-Lut, madankollu mhix l-intenzjoni tal-maġi. Il-maġi l-intenzjoni tagħhom kienet illi iqimu lil dan is-sultan. Min-naħa tiegħu huwa rrid jeqret il dan is-sultan għax raħ theddida għas-seta tiegħu. Is-suġġett it-tema tal-qima tal-adorazzjoni hija mifruxa matul ir-rakkont kollu, il-verb proskuneo li wieħed jadura, li wieħed jagħti qima, li wieħed jara fil-preżenza tad-divin hija waħda mit-temi l-aktar importanti ta' din is-silta. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu. Il-vjaġġ huwa importanti. Huwa vjaġġ li korrispondi ma' vjaġġ interjuri. U wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet miexja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. L-ewwel nett il-kewba jew l-istilla aħjar għax San Mattew juża l-kelma aster. Ma jużax il-kelma kometes, jiġifieri kewba li għandha xuxa imma stilla. Din l-istilla kienet diġà ġiet imħabbra fl-Antik Testament. Meta it-twelid tal-Messija, il-wasla tal-Messija, kellu jkun immarkat bil-fatt li titfaċċa din l-istilla. Il-ktieb tan-Numri fl-Antik Testament fil-kapitli 22 sa 24 insibu diversi orakli illi wieħed saħħar ċertu Balam jagħmel fil-konfront tal-poplu ta' Iżrael. Ninsabu fi żmien meta l-poplu ta' Iżrael kien ħareġ mill-Eġittu, kien qed jagħmel l-esodu tiegħu lejn l-art imqazza. Kien għaddej għal 40 sena fi vjaġġ sakemm jasal fl-art imwieda. U ovvjament kien għaddej minn territorji li kienu diġà okkupati minn popolazzjonijiet oħra. U wasal f'territorju partikolari u n-nies ta' din l-art ma rridux li l-poplu ta' Iżrael jgħaddi minn fuq arthom. Ma kellhomx dritt. Kellu jkun min naħa tagħhom illi ikollhom il-pjaċir li jħalluhom jgħaddu. U allura Balak, il-gvernatur, il-mexxej ta' dan il-poplu, jitlob lil dan is-saħħar Balam sabiex jagħmel saħta fuq il-poplu ta' Iżrael li kien qed jivvjaġġa. Imma dan is-saħħar Balam mhux talli ma seħħitx, mhux talli ma għamilx xi forma ta' seħħer fuq il-poplu ta' Iżrael, imma talli ħabbar illi minn dan il-poplu għat titla kewba, għat timbet għat jitla xettru mid-dar ta' Iżrael. Fi ftit kliem dan il-poplu għat isir saltna, għat ikollu sultan. Ovvjament din kienet qiegħda tħabbar is-saltna li aktar il-quddiem kellha tidher fih dan il-poplu ta' Iżrael, partikolarment permezz tas-Sultan David u tan-nisel tiegħu. Imma din il-profezija San Mattew jara li titwettaq b'mod sħiħ fit-twelid tal-Messija, is-Sultan tal-Lut. Din il-kewba li tindika illi fih dan il-poplu ta' Iżrael hemm saltna, hemm xettru. Waslet fuq il-post fejn kien qiegħed it-tifel. Jiena fil-bidu qedtilkom illi ħafna drabi aħna preġudikati mix-xena tal-presepju. Fil-fatt San Mattew fl-ebda mument ma jsemmi illi Ġesu twieled fl-ar jew Ġesu ġie qiegħed fil-maxtura. Dak huwa sal-Luqa li jirrakkonta dan. San Mattew jgħidilna biss illi dan it-tfajjel, din it-tarbija kienet tinsab fid-dar
flimkien ma' Ommu Marija. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Il-Magi iħossuhom imwiesda minn din l-għajnuna li tiġihom minn dan is-sinjal fin-natura. Il-Magi iħossu illi dan is-sinjal qiegħed ikellimhom u min-naħa tagħhom huma lesti li joqogħdu għal dak li dan is-sinjal jindikalhom. U allura dan inissel ferħ kbir tas-sew fil-qalb tagħhom. Meta mbagħad daħlu id-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija inxteħtu fl-art iqimuh. Ix-xewqa illi kienet waslet lil dawn il-Magi sabiex jagħmlu dan il-vjaġġ sejra issa tiġi mikxufa kollha kemm hi f'dan il-ġest ta' qima illi sa issa kien riservat għad-divin, għal Alla. Dawn ta' bilħaq kienu qegħdin jiskopru illi Alla dak illi imexxi żminijiet u li huwa s-sultan ta' slatin kollha tal-art huwa dak Alla illi huwa ċkejken, dajjef, huwa Alla li sar bniedem fis-sura ta' dan it-tfajjel imkennen mill-ħarsa ta' Ommu Marija. U allura inxteħtu fl-art iqimuh, jarfu d-divinità li l-hemm miċkunija jiskopru il-kobor li l-hemm minn din it-tarbija minn dan it-tfajjel mortali illi ħal-ħajja sabiex imut jiskopru li fih hemm il-ħajja ta' bla tmiem, il-ħajja immortali. F'din it-tarbija, f'dan it-tfajjel li twilet fi żmien, jiskopru li hemm fih l-Etern. U allura jinżlu iqimuh. Fetħu it-teżori tagħhom. Fi ftit kliem ma kien baqa' l-ebda ħaġa illi żommhom lura milli ma jkunux 100% trasparenti quddiem dan Alla. Ħassew illi dan mhuwiex Alla invadenti. Mhuwiex Alla li b'xi mod sejjer jitlobhom xi ħaġa, imma quddiem din it-tarbija huma jiskopru l-libertà tal-ispirtu tagħhom u jiftħu t-teżori tal-qalb tagħhom. U min-naħa tagħhom mingħajr ebda obbligu imma b'offerta ħielsa joffru ir-rigali tagħhom, deheb, inċens u mirra. Minn dan kollu joħroġ l-isem ta' din il-festa, l-Epifanija, l-manifestazzjoni. Dawn il-Magi jaraw dak li ma kienx jidher. Dawn il-Magi skoprew dak li ma kienx evidenti. Dawn il-Magi għarfu illi verament dawk il-kwalitajiet li sa issa in-natura tagħna ta' bnedmin frott tal-istint tagħna torbot ma' Alla, hemm bżonn li dawn inwarbuhom kompletament għaliex il-kwalitajiet ta' Alla huma oħrajn. Huma Alla dajjef, huwa Alla ċkejken, huwa Alla li huwa kompletament bniedem għal bnedmin. Ir-rigali li huma joffru huma rigali li jesprimu dak li verament huma kienu qegħdin iġarbu fil-qalb tagħhom. Huma rigali simboliċi. Normalment aħna wasalna biex nikkwantifikaw il-Magi skont dawn it-tlet rigali, ma laqqas nafu kemm kienu l-Magi. Setgħu kienu 3, setgħu kienu 2, setgħu kienu aktar. Il-fattu illi dawn it-tlet rigali huma interessanti għaliex jistqarru l-vjaġġ tal-fidi illi jagħmlu dawn il-Magi. Id-deheb. Normalment id-deheb kien jiġi mogħti lis-sultan. F'dawn iż-żminijiet bħala sinjal illi wieħed huwa sottomess, bħala sinjal illi wieħed huwa sudditu, kien ħallas il-ħaraġ jew it-tribut u normalment kien jitħallas bid-deheb. U allura li dawn il-Magi joffru id-deheb qegħdin jistqarruh bħala sultan. Sultan illi mhuwiex meddet minn ħakmiet oħra huwa nnifsu huwa imneżża minn kull ħakma, minn kull seta, mhuwiex bħal każ ta' Erodi, imma huwa sultan illi isalta fl-imħabba li jilqa' lil kulħadd u li jħaddal lil kulħadd. Imbagħad l-inċens kien jintuża fit-Tempju ta' Ġerusalemm
jintuża fil-liturġija tagħna sabiex jesprimi it-talb illi jitlaq mill-art u jasal fis-sema bħalma jagħmel l-inċens li aħna naħarquh u id-duħan tiegħu naraw tiela s-sema b'mod simboliku jesprimi it-talb tagħna. U allura f'dan il-waqt il-maġi jistqarru illi f'dan it-tfajjel hemm Alla tagħhom. Hemm dak Alla illi jagħti skop, jagħti tifsira, jagħti sens lill-umanità kollha tagħhom. U fl-aħħar nett il-mirra dal-ungwent illi kien prezzjuż ħafna u li kien jarmi rieħa fwieħa mill-isbaħ u li normalment kien jintuża mill-arajjes dakinhar ta' żwieġ tagħhom, kienu jindilku bih. U allura f'dan il-każ il-maġi qegħdin jesprimu lil Ġesu u qegħdin jesprimu r-relazzjoni ta' mħabba li hemm bejniethom. Ġesu li huwa l-arus u huma b'xi mod huma l-arusa li qiegħda tilqa' din l-imħabba tiegħu. Imma fuq kollox dan l-ungwent kollu fwieħa kien jintuża anke mill-poplu Ludi sabiex jindilek il-ġisem mejjed meta jiġi mħejji għad-difna. Għaldaqstant din hija mħabba illi aħna naraw f'din it-tarbija illi trid tgħaddi mis-sija tal-Kalvarju, mhix imħabba superfiċjali, imħabba emottiva u sentimentali, imma mħabba li sejra tgħaddi mill-vera prova permezz tal-misteru tal-Għid. Din il-laqgħa tagħhom mat-tarbija ma' Ġesu flimkien ma' Ommu Marija twassalhom biex jaqbdu direzzjoni ġdida. Ovvjament ir-rakkont jgħidilna illi biex jevitaw lill-Erodi, imma San Mattew qiegħed jagħtina indikazzjoni ċara illi wara din l-iskoperta kbira li jagħmlu f'Ġesu indunaw li ħajjithom għandha tieħu bixra kompletament ġdida. It-tiftixa li huma kienu qegħdin jagħmlu issa kienet waslet fit-temma tagħha. Kienu skoprew lil Ġesu u l-qalb tagħhom kienet tassew issa daħlet f'armonija sħiħa miegħu. Ġesu biex ngħidu hekk huwa ipprogrammat biex jiffitja ma' kull bniedem. L-ebda bniedem f'kull żmien ma jista' qatt iħossu meddet minn Ġesu ta' Nażaret. Imma kull bniedem f'kull żmien l-umanità tiegħu takkwista grazzja fuq grazzja permezz ta' Ġesu ta' Nażaret. U allura huma telqu lejn arthom minn triq oħra. Sa Mattew meta jikteb dan kollu għandu f'moħħu kif qed fil-bidu id-diffikultà jekk il-komunità nisranija Ludija kienet lesta li tħaddam fi ħdana il-pagani, dawk li ġejjin mill-ġnus l-oħra. Imma jista' jkun ukoll li kien hemm xiżma oħra fi ħdan din il-komunità ta' San Mattew. Ix-xiżma bejn dawk il-lut tal-Palestina u li kienu akkaniti u li kienu forshom moħħhom wis tradizzjonali u magħluq u l-lut l-oħra li kienu jgħixu f'artijiet oħra. L-emigranti kieku aħna nsejħulhom. Sewwa kienu nsejħin il-lut tad-diaspora u x'aktarx illi San Mattew qiegħed jagħtina ħjiel illi l-Kristjaneżimu kompla jinfirex grazzi mhux tant għall-lut tal-Palestina dawk li kienu b'xi mod ta' karattru wiebes u tradizzjonali 100% imma permezz ta' dawn il-lut l-oħra li kienu għall-kurrent tal-kultura ta' dawk iż-żminijiet kienu il-lut tad-diaspora illi waslu biex il-Vanġelu jixxandar u jasal għand il-ġnus kollha tal-art. Waqt li qegħdin nirriflettu fuq din il-kelma ta' Alla, irroddu ħaj lil mulej għat-triq li huwa oġbu jażel sabiex jasal fostna it-triq tal-umanità tagħna għaliex permezz ta' din it-triq huwa wasal għand kull bniedem. Ixini l-etnija tiegħu. Partikolarment huwa mument ta' ratti l-ħaj lil mulej meta aħna niftakru li aħna bħala ġens aħna maħniex ġejjin mill-lut, imma aħna ġejjin mill-popli pagani. U allura f'din il-festa tal-lum qegħdin narfu l-benefiċċju kbir illi ġie rrivelat lilna
meta dan it-tarbija ta' Betlem, dan Ġesu ta' Nazaret, ma ġiex biss fih dan il-lut għall-lut, imma ġie fih dan il-lut biex iħaddan il-bnedmin kollha tal-art. Nistedinkom iqumu bil-wieqfa, ejjew insejħu lill-Alla tagħna b'missier tagħna narfu li aħna wliedu u dan ifisser li huwa missier ta' kulħadd. Huwa ma rridx illi jidentifika lilu nnifsu ma' xi poplu imma rrid jidentifika ruħu mal-bniedem. U allura urjena li huwa missier u li aħna wliedu f'ibnu l-waħdieni. Ejjew induru lejh u flimkien nitolbu waqt li nkantaw. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrilna id-dnubiet tagħna, aħfrilna id-dnubiet tagħna. La daħalix fl-ebda tiġrib, iżda ħlisna min kull deni missirna. Il-mulej ma'kom.
iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Are more the songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. No more let sins and sorrows grow, nor toils infest the ground. He comes to make his blessings flow, far as the curse is found, far as the curse is found, far as the curse is found. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. Għadna kemm wassalnilkom il-lezzju divina għas-solennità tal-Epifanija tal-Mulej, immexxija mill-Biblista Monsignor Joseph Sultana. Grazzi illi kontu magħna, infakrukom illi dawn il-lezzju divina tistgħu dejjem issibuhom u issegwuhom mill-ġdid fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex, kemm il-paġna ta' Facebook u anki il-YouTube. Mill-bqija natukom appuntament għal ħadd li ġej fis-6:30 ta' filgħaxija għal lezzju divina oħra mis-Santwarju ta' Pinu. Insellmulkom.